Jason Attar ta' 46 sena u Roderick Tabone ta' 34 sena ittellaw il-qorti mixlija b'lista twila ta' akkużi fosthom ser u possess aggravat ta' kokaina. Hawn Jason Attar tammetta l-akkużi miġjuba kontrih fil-waqt li Roderick Tabone wieġeb mhux ħati. Fil-qorti nstema kif mis-26 ta' Marzu l-akkużati allegatament bdew serje twila ta' serq meta allegatament serqu minn stabilliment tal-logħob. Minn hawn bdiet l-investigazzjoni tal-pulizija waqt li l-imputati allegatament wettqu aktar serqiet bi vjolenza. Il-pulizija identifikat lil Jason Attar bħala wieħed mis-suspettati u fit-8 ta' April il-pulizija ċirkundaw karozza fejn sabu l-żewġ imputati. Il-prosekuzzjoni spjegat li allegatament kienu għadhom kif wettqu serqa fejn wara dan wieħed mill-imputati mar jilgħab il-flus u ieħor mar jixtri droga. Wara tfittxija fil-karozza l-pulizija allegatament sabet 6 ratas kokaina u ammont żgħir ta' flus kontanti. Is-sentenza ta' Jason Attar se tkun qed tingħata fil-jiem li ġejjin filwaqt li Roderick Tabone nżamm arrestat hekk kif id-difiża ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest. Niġerjan ta' 32 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li kkaġuna ġrieħi gravi u ħebba l żewġ persuni. Fil-qorti nstema kif l-assa tal-pulizija tal-Ħamrun irċevit talba l-assistenza f'appartament. Meta l-pulizija waslu fuq il-post huma allegatament raw li l-imputati żomm mara minolqa u jagħtiha daqqiet ta' pon f'wiċċa. Raġel ta' 35 sena nata sentenza ta' 6 xhur priġunerija wara li ammetta li prova jmur Franza b'passaport ta' persuna oħra. Fil-qorti nstema kif l-imputati ilu jgħix Malta dawn l-aħħar 8 snin u li għandu kondotta nadifa. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Lara Batters spjegat kif l-imputat huwa sit ta' ħanut u kien hawn li kellu kuntatt mal-persuna li tagħtu l-passaport ta' persuna oħra. Intant raġel ta' 20 sena mill-Mali ingħata sentenza ta' 9 xhur ħabs wara li ammetta li jagħmel użu minn dokument fals u ieħor ta' persuna oħra.